Il-Prim Ministru Joseph Muscat żar kamp ta' refuġjati fil-Ġordan magħruf bħala Ajza Atari fejn jinżammu 89,000 refuġjat mis-Sirja. Kamp li jinsab 12 kilometru l-bogħod mis-Sirja u jitmexxa mill-Gvern tal-Ġordan mejjun mill-UNHCR, mill-UNICEF u l-World Food Programme. Fil-waqt li ngħata rendikont dwar kif jitmexxa l-kamp, il-Prim Ministru żar skola u anke sptar u tkellem ma' diversi refuġjati. L-ewwel net ħafna mis-Sirjani jixtiequ jerġgħu jmorru lura lejn is-Sirja. Ħafna minnhom jifqu hawnhekk biex jmorru lura s-Sirja. Mbagħad ikun hemm minnhom li jaqtaw qalbhom li s-Sirja xi darba ħadd tiġi lura f'posta u jaħarbu biex jmorru lejn l-Ewropa, jmorru lejn postijiet oħra. In-nies li tkellimt magħhom jien imma l-ewwel ħaġa li jitkellmu huwa dwar ix-xewqa tagħhom illi pajjiżhom terġa' tirrenja il-paċi. Kummenti lil mezzi tax-xandir, il-Prim Ministru qal li għandu jkun hemm impenn internazzjonali ikbar dwar il-kriżi tal-immigrazzjoni. Dan fil-waqt li faħħar il-ħidma li ssir minn pajjiżi bħal Ġordan u l-Libanu. Bħala Malta qegħdin nitkellmu fl-Ewropa biex fil-waqt li jkollna ftehimiet bħal għal ftehim mat-Turkija, pajjiżi bħal dawn, bħal Ġordan, bħal Libanu ma jiġux minn sija qed jagħmlu biċċa xogħol enormi kieku m'hawnx kamp bħal dan fejn qegħdin jippruvaw joħolqu attività ekonomika fejn qegħdin jippruvaw jagħtu futur lil persuni dal-persuni kieku m'għandhomx fejn jmorru u aktar xi żdiedu mal-eluf li diġà mexxin lejn l-Ewropa. Għall-Prim Ministru Muscat iż-żjara fil-kamp ta' refuġjati servit bħala opportunità ta' riflessjoni fuq id-dinjità ta' tfal Sirjani. L-affarijiet kif qed jimxu l qudiem huma dejjem aktar pożittivi, meta tisma' dawn l-ħna ta' tfal meta jgħidulek li hawnhekk lil hemm il-nies li jaħarbu titwilet tarbija kull 3 sigħat. Mhux ċajta, meta tħares fejn tħares iktar ma tara tfal. Tibda tqabbilhom u tistħajlhom it-tfal tiegħek tgħidhom x'għandhom differenti mit-tfal tagħna f'pajjiżna verament taqbdek għafsa ta' qalb. Il-Kamra tal-Kummerċ Maltija u dik tal-Ġordan iffirmaw ftehim ta' kooperazzjoni. Dan sar fit-tmiem Business Forum fejn tkellmu l-Prim Ministri taż-żewġ pajjiżi. Il-Prim Ministru Malti qal li jeżisti potenzjal li n-negozju bejn Malta u l-Ġordan jirdoppja fuq sentejn jekk ikun hemm ħidma u kooperazzjoni iktar mill-qrib. Saħaq li jeżistu opportunitajiet għall-Ġordaniżi biex jinvestu f'Malta kif ukoll għall-Maltin biex jinvestu fil-Ġordan. Il-Prim Ministru tal-Ġordan irringrazzja lill-Prim Ministru Malti ta' din l-ewwel żjara minn Prim Ministru Malti fil-Ġordan. Sostna li l-opportunitajiet ta' investiment fil-Ġordan huma qawwija u ħeġġeġ għal aktar kooperazzjoni bejn iż-żewġ pajjiżi.